Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Ir-riforma dwar il-qrati ta' droga spiċċat ballun politiku mill-oppożizzjoni u fact-checker tat-Times u l-aħħar xhieda minn sensiela ta' dan. Misleading u l-verdett ċaru tont tat-Times of Malta għad-dikjerazzjonijiet ta' dawk li qalu li bir-riforma ta' droga 500 pillola ecstasy se jkunu meqjusa għal skop personali. Dan il-verdett ħareġ l-għada li l-aqda ta' soċjologi qalet li d-dibattiti għandhom jinżammu l-bot minn sensazzjonaliżmu u l-politika partiġjana. Il-Times of Malta spjegat mod ċar li kontrarju għall qal Grek, ir-riforma mhix marbuta mal-użu personali iżda għandha x'taqsam mal-qrati tad-droga. Il-maġistrat jista' jibqa' jmexxi kontra l-persuna kriminalment, qalet it-Times of Malta meta tkellmet dwar il-każi fejn il-qorti temmen li l-azzjonijiet ma kinux marbutin mal-fatt li wieħed hu vittma tal-vizzju. Fl-artiklu kien spjegat li f'dan l-istadju din ibis konsultazzjoni pubblika u l-konsultazzjoni pubblika stess tgħid li t-tibdil propost ma jippermettix żieda fil-possess ta' drogi. L-ammonti huma biss gwida l-qorti u għall-mistoqsija jekk xi ħadd li inqabad binqas minn dawn l-ammonti jeħlisix ħafif, it-tweġiba sketta kienet ċara. Le, fl-aħħar jiem għaqdiet li jaħdmu fis-settur bħas-setqa il-Caritas u l-Oasi taw reazzjonijiet inizjali fejn kien hemm ukoll fejn esprimew ħsibijiet differenti. Ħadd ma qal bħal kap tal-oppożizzjoni li l-White Paper għandha tkun irtirata. Anzi ntqal li hemm punti li jeħtieġu diskussjoni serja għax iġibu bidliet importanti. Il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Jonathan Attard spjegaw fid-dettall kif it-traffikant għandu dejjem jibqa' meqjus ta' traffikant u l-pieni saħansitra jlaħqu l-omor il-ħabs dwar kif għandhom ikunu stmat il-vittmi li stedina hija l-pubbliku biex jieħu sehem fil-konsultazzjoni pubblika.